Ġurnata oħra, gidba oħra. B'dan il-kliem il-mexxej Laburista Joseph Muscat fetaħ konferenza tal-aħbarijiet li fiha espona gidba oħra tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Din id-darba dwar id-data tal-elezzjoni ġenerali. Il-Prim Ministru illum meta qal li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ma jistgħux jiġu antiċipati kien sempliċiment qiegħed jigdeb. M'hemmx kelma oħra. Dan hu dak li qal il-Prim Ministru Lawrence Gonzi l-erba' filgħodu fuq ix-xandir nazzjonali. Taf li ġejja elezzjoni tal-Kunsilli Lokali fit-8 ta' Marzu. Tmexxi lilha. Ma tistax tmexxi lilha lura. Il-liġi tippermetti biss li Il-qudiem konna mexxejnija f'Ġunju. Jekk minflok 8 ta' Marzu nagħmilha fit-8 le, ma tistax. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-mexxej Laburista ikkwota mill-att dwar il-Kunsilli Lokali. Kapitlu 363 tal-Liġijiet ta' Malta, eżattament f'artiklu 8 sub artiklu 5, jgħid li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali jistgħu jsiru qabel, f'każ li l-elezzjonijiet ġenerali jsiru sa mhux aktar minn 4 xhur qabel. F'subartiklu 6 imbagħad hemm imniżżel l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali li jissir fit-2 ta' Marzu tista' tiddewwem jew tinġieb il-qudiem b'ġimagħtejn mid-data b'ordni tal-Ministru. Joseph Muscat jgħid li r-ritt tal-elezzjoni ġenerali għadha ma ħarġitx u għalhekk jekk vera għandu rrieda li jaqta' l-inċertezza fil-pajjiż, Lawrence Gonzi jista' jirrimedja s-sitwazzjoni. Jekk huwa veru dak li qed jgħid il-Prim Ministru dik kienet l-unika constraint li kellu, jista' għax ir-ritt għadu ma ħareġ li l-elezzjoni ġenerali jagħmilha ġimagħtejn qabel. Issa jagħmilha fit-23 ta' Frar illi ġej minflok fid-9 ta' Marzu. Filwaqt li qal li d-data tal-elezzjoni ġenerali hija prerogattiva tal-Prim Ministru, Joseph Muscat saħaq li Lawrence Gonzi m'għandux jinsulta l-intelligenza tal-poplu. Biss jekk irid jibqa' iggranfat mas-siġġu tal-poter sal-aħħar minuta l-għandu juża lili. U laqqas il-liġi bħala skuża. Għandu jgħid ċaru tont illi jaħseb li fl-interess mhux tal-pajjiż imma tal-partit tiegħu tas-sistema li ħakmet lill-Partit Nazzjonalista li jaqbillu li idewwem itawwal kemm jista'. Fis-sqarrija maħruġa wara nofsinhar dwar il-konferenza tal-aħbarijiet tal-mexxej Laburista, l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ta' raġun lil Joseph Muscat u ikkonferma li l-elezzjoni ġenerali setet issejħet għal qabel id-9 ta' Marzu. Minnaħa tiegħu il-mexxej Laburista qal li din mhijiex l-ewwel gidba ta' Lawrence Gonzi u fakkar fil-gidbiet dwar il-prezz taż-żejt, il-kumpanija Brażiljana Smart City, il-paga minima u l-fuljet lil ħaddiema taċ-ċivil. Fil-waqt li l-Prim Ministru qed jażel li jkun negattiv, il-Partit Laburista ser jibqa' pożittiv. Temm jgħid Joseph Muscat. Aħna nkunu pożittivi, ħanesponu l-gideb li ħajjejt il-Prim Ministru jekk hemm bżonn gidba kuljum li jgħidu aħna nirribattuha kuljum kull gidba li qiegħed jgħid, ma min-naħa tagħna we will set the tone ta' kampanja pożittiva, ta' proposti konkreti, ta' roadmap ċara u realistika, konkreta u sostenibbli il ħadd wassal għal tkabbir ekonomiku illi jasal għand kulħadd u li permezz tiegħu nibnu middle class ġdida.